Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih jgħid. Mela kultant il-kappellini jgħiduli immorru għad Beriku jgħidulna aħna m'għadniex niġu l-Knisja nismgħu fuq it-television taf kemm tkun sabiħa, imma nixtieqx inkun kompliċi tal-għass tad-devozzjoni iva, imma tagħmlunix kompliċi tal-għass għax imbagħad ikolli nħallas kont Taljani dajdu salato, mhux jien biss anke Jacob li jdoq l-arpa. Ġifieri għamlulna pjaċir, aħfruwielna, segwuna kemm tridu. Imma min jista' jmur il-Knisja u l-Quddiesa, Ġesu qed joffri l-ikel u l-ħobs ta' ruħna, il-ġisem u d-demm għażiż tiegħu. Jien mit-television ma nistax inqarbnek semmek naslu ġveru.